Inizjattiva mnedija mill-Awtorità tal-Artijiet dan l-aħħar tissarraf biex il-Kunsilli Lokali iħallsu inqas għal proprjetajiet mikrijin mingħand il-Gvern. Permezz ta' din l-inizjattiva l-Gvern qed jinvesti dirett fiċ-ċittadini ħalli l-Kunsilli Lokali ikunu jistgħu joffru aktar servizzi liċ-ċittadini tagħhom fl-irħula u l-bliet li jirrappreżentaw. Il-Kunsilli Lokali kollha f'Malta u Għawdex bdew igawdu minn rati aktar baxxi ta' kirjiet fuq artijiet u proprjetajiet pubbliċi. Permezz ta' din l-inizjattiva mill-Gvern tkun xi tkun l-art jew proprjetà mikrija mingħand l-Awtorità tal-Artijiet, il-Kunsilli Lokali l-aktar li jistgħu jħallsu għall-kirja u massimu ta' €500 fis-sena. L-inizjattiva tħabbret ix-xahar li għadda mill-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzoppardi u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli. Permezz ta' dan il-proċess ta' devoluzzjoni, it-tmexxija ta' żoni partikolari jew binjiet jgħaddu fidejn il-kunsill rispettiv. Tkellimna ma' sindki li l-lokalitajiet tagħhom li jirrappreżentaw bdew igawdu mill-iskema b'mod awtomatiku. Is-Sindku tal-Mosta Chris Grech esprima s-sodisfazzjon tiegħu dwar din l-iskema. B'din l-inizjattiva, il-Gvern ħajdaħħal ħafna anqas flus, però qed jirrikonoxxi il-fatt il-ħidma tal-Kunsilli Lokali u dawn qed jigwadanjaw mhux biss il-Kunsilli imma fl-aħħar mill-aħħar l-għaqdiet kollha tal-lokal, l-NGOs kollha tal-lokal u r-residenti anke tal-lokal. U ta' dan nuru l-apprezzament tagħna tal-ħidma tal-Gvern ċentrali u tal-fiduċja fil-Kunsilli Lokali bħala Gvern Lokali. Is-Sindku tal-Mellieħa Dario Vella spjegalna kemm din l-iskema jagħta benefiċċju għall-Kunsill Lokali tiegħu. Bħala iskema ntlaqat tajjeb ħafna mill-Kunsill Lokali tal-Mellieħa għaliex l-ammonti naqsu drastikament issa anke wara li żmien ilu kien wieħed mill-Kunsilli li ġbidna l-attenzjoni lill-entitajiet governattivi fuq il-flus li konna din nonfqu. Ovvjament dawk il-flus li issa jiġu frankati ħajkun qed jibbenefikaw minnhom il-komunità kollha u residenti tal-lokalità tal-Mellieħa b'aktar proġetti għall-lokalità. Trevor Fenek, is-Sindku ta' San Ġwan, tana ħjiel aktar dwar din l-iskema fejn il-Kunsill immexxi minnu se jkun qed jifranka mill-inqas mal-€1,700 kull sena. Il-Kunsill Lokali ta' San Ġwan b'din l-iskema ħajkun franka il-flus minn fuq il-kirjiet. Iżda wkoll b'din l-inizjattiva aħna nkunu nistgħu ninvestu iktar fir-residenti tagħna u fil-lokal tagħna.